Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejju tajjeb għall il-Qudiesa llum nixtieq li flimkien nitolbu għal familji kollha li għaddejjin minn żmien diffiċli. Hekk nitolbu għal kull membru tal-familja u anki għall-għaqda ta' bejniethom, relatata anki ma' dak li se nisimgħu fil-Vanġelu tal-lum. Ejju issa ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' dik tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu li Rumani. Eżis, qiegħed nitkellem magħkom ta' bnedmin li aħna, għax in-natura tagħkom dgħajfa. Bħalma l-membri ta' ġisimkom kontu jassartuhom għaż-żina u l-ħażen, hekk issa dawn l-istess membri jassruhom għall-ġustizzja biex tkunu qaddisin. Meta kontu l-sira ta' dnub kontu ħilsa f'dak li għandu x'jaqsam mal-ġustizzja. Xi frott ħsattu dak iż-żmien mill-ħwejjeġ li issa qegħdin iħammrulkom wiċċkom, it-tmiem ta' dawk il-ħwejjeġ hija l-mewt. Imma issa li ħlistu mid-dnub u sirtu l-sira ta' Alla qegħdin taħsdu għalikom frott li jwassal għal qdusija u għandkom bħala tmiem il-ħajja ta' dejjem. Għax il-ħlas ta' dnub u l-mewt, imma d-don li tagħna Alla huwa l-ħajja ta' dejjem fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebliħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk. Iżduma bħal tibna li tajjara r-riħ għax triq it-tajbin il-mulej jafa
imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Flimkien Jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Jiena not kollox bħala telf u knies biex nirbaħ lil Kristu u nkun ninsab fih. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad. Iżda hemm mudija li biha għandi nitammet u x'dieqa għandi sa ma dan iseħħ. Taħsbu intom li jien ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le ngħidilkom imma l-firda. Għax millum il-qudiem 5 min-nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom, 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu l-missier kontra l-iben u l-iben kontra l-missier, l-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om, ir-raġel kontra mart bina u mart l-iben kontra żewġa. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Meta wieħed jaqra silta mill-Bibja, propju l-Vanġelu li għadna kemm smajna llum, jekk wieħed wara li jaqrah ma jaqax ftit jitlob u jirrifletti, faċilment niġu għal konklużjonijiet żbaljati. Kif tisimgħu l-ewwel darba dal-Vanġelu tibda tgħid hawnhekk hawn kontradizzjoni. Jekk aħna nafu li l-messaġġ ta' Sidna Ġesu Kristu huwa messaġġ ta' għaqda li jġib il-paċi, li jġib l-armonija fil-persuni li jsegwu it-talim tiegħu. Kif Ġesu hawnhekk qiegħed jgħid illi le ngħidilkom imma l-firda ser nġib u mhux il-paċi. U jsemmi anki l-kuntest tal-familja u għalhekk qed nofru dil-quddiesa għall-familji speċjalment dawk li għaddej minn żmien diffiċli u jgħid 2 kontra 3, 3 kontra 2, l-ulied kontra l-ġenituri u viċi versa. U tgħid din hija kontradizzjoni. Ħanipprova nagħti naqra xi ftit tifsira biex nifhmu aħjar. X'inhuma dawn id-differenzi? Id-differenzi huma meta tirrifletti ftit illi l-messaġġ ta' Sidna Ġesu Kristu huwa tant messaġġ qawwi, ideali u jisfidana l-ħin kollu li mhux kull bniedem se jarah u jgħixu bl-istess mod. Anki fl-istess familja illi jirċievu l-istess ambjent u trobbija. U allura ejja niftlu iktar fil-fond fiha di. Inti messaġġ meta bniedem qed jgħaddi messaġġ qed jgħidlek xi ħaġa, inti tista' tifhmu jew tista' ma tifhmux. U allura jista' jkollok id-dubju. Il-livell kemm tifhem u ma tifhimx, tiegħek huwa dejjem differenti minn ta' ħadd ieħor. Aħna nifhmu livelli differenti tal-messaġġ. Dak l-ewwel ħaġa li aħna differenti, narawh differenti, nifhmuh differenti il-messaġġ ta' Sidna Ġesu Kristu. X'kultant nifhmuh kif iridu aħna u mhux kif iridu u għalhekk ma naqblux bejnietna. Distinzjoni oħra, differenza oħra. Propju diġà semmejt għall-kelma, illi inti l-messaġġ tista' taqbel miegħu u tista' ma taqbilx miegħu. Ġifieri aħna persuni liberi. Inti tista' taqbel ma dak li bniedem ikun qed jgħid u tista' ma taqbilx. U allura inti qed taqbel u jiena ma naqbilx. U allura maħniex flimkien. Aħna differenti. Aħna kontra xulxin forsi xi kultant ukoll kif ninterpretaw u kif naqblu jew ma naqblux fuq ċertu talim, jew nażlu mit-talim kollu li jaqblilna biss. U dan kulħadd jagħmlu b'mod differenti. Xi ħaġa oħra li tista' tiddistingwina bejnietna. Hemm min isegwi mbagħad il-messaġġ u l-kelma ta' Ġesu Kristu. U ma jsegwix, ras jibsa,
irrid nagħmel kif irrid jien. U ma jimpurtanix x'jallimni u x'jgħidli x'inebbaħni il-mulej. U l-istess, hawnhekk jista' jkollna anke differenzi fl-istess familja stess. Ta' min verament huwa dixxiplu tal-mulej u qed isegwu u qed jitlob, u ta' min jabbanduna l-fidi u ma jridx jaf. U min jaf kemm hawn ġieħ anke fil-familji ta' ġenituri li jrabbu sew imma mbagħad jaraw illu liedhom jitbedu minn Alla. Mhux bil-forsi huma ħżiena, imma jitbedu minn ċertu prattiċi, jitbedu minn Alla u forsi ma tantx jitolbu wkoll. Xi ħaġa oħra li tista' tkun anke differenza bejnietna. Il-mod kif inti tgħix, x'inti messaġġ tista' tisimgħu tifhmu taqbel miegħu, imma mbagħad meta tiġi għall prattika, għal mod kif inti tgħix fil-ħajja, ma tgħixux. U hawnhekk ukoll għandna livelli differenti ta' kemm inti verament nisrani fil-mument tal-prova pereżempju, aw minnu nisrani fil-bnazzi biss, imma fil-maltemp ma jkunx nisrani, jagħmel kif jaqbillu. Jiġifieri fil-prova jitfixkel. Fid-diffikultà jabbanduna kollox. U minn bil-kontra, fid-diffikultà forsi jiftakar li hemm Alla u jdur leħ u jitlob Alla għajnuna. Araw id-differenzi ta' bejnietna. Il-mod kif aħna ngħixu differenti, il-messaġġ li qed jibgħatilna anki Sidna Ġesu Kristu stess. Imbagħad hemm differenza oħra. Hawn min ifittex il-verità li qiegħda f'Ġesu Kristu. Hawn min ifittex il-Ġesu verament fil-ħajja tiegħu. U min ma jagħtix każ, indifferenti. Laqwa li r-rota għaddejja, laqwa li għandi x-xogħol, laqwa li għandi l-flus, laqwa li l-affarijiet mixin, u għalfejn toqgħod inħabber rasi fuq il-messaġġ ta' Sidna Ġesu Kristu. Wala qed taraw l-istess messaġġ ta' Sidna Ġesu Kristu li jisfidana dejjem għal qdusija, għal ħajja aħjar, u anke bejnietna, u għall-għaqda u għall-armonija bejnietna. Aħna jista' jkun li nifhmuh b'mod differenti, f'livelli differenti, ngħixuh b'mod differenti, u allura dawn huma l-firdiet. Il-firdiet li jkun hemm bejnietna li naraw il-ħajja minn perspettiva differenti. Kulħadd mill-perspettiva tiegħu, mill-esperjenza tiegħu. Mentri Ġesu fil-messaġġ tiegħu li jibda għandi mamudija li bija għandi nitgħammet u x'diqa għandi sa ma dan iseħħ, is-salvazzjoni tal-bnedmin kollha, it-triq li hu prepara biex il-bnedmin kollha jsalvaw, din ix-xewqa dan hu n-nar li verament jixtieq illi jaqbad tajjeb. Meta jisfidana l-ħajja aħjar, imma aħna fl-għażliet tal-ħajja mhux dejjem nażlu l-aħjar, nażlu li qablilna. Mhux dejjem nażlu dak li Alla jrid minna, imma li rrid jien. L-istess nistgħu nisbaljaw u nagħmlu d-differenzi anke bejnietna fuq prioritajiet. Aw minn ċertu prioritajiet ikollhom ċertu ordni. U persuna oħra anke fl-istess familja, il-prioritajiet ikunu totalment bil-maqlub jew differenti. U allura il-mistoqsija quddiem dan kollu, quddiem id-deċiżjonijiet, il-prioritajiet, l-għażliet, il-mod kif qed nilqa' l-messaġġ ta' Sidna Ġesu Kristu, hija dawn huma d-differenzi ta' bejnietna kif flimkien ħanwieġbu aħjar għal messaġġ għas-sejħa partikolari li Ġesu jkun qed jagħmel lil kull bniedem. U li mbagħad għaliex għandna lil Ġesu illi qed immexxina għax verament qed nimxi fuq it-tagħlim tiegħu u fuq is-sejħa tiegħu, imbagħad ikun hu stess li jaqadna. Jiġifieri l-għaqda ta' bejnietna mhijiex l-għaqda ta' bejn il-bnedmin, imma hija l-għaqda mal-mulej. Il-mulej jġibna flimkien, il-mulej jġibna ħaġa waħda u hu li jaqadna. Imma kif tafu lil Ġesu mhux kulħadd jaċċettah. Kif tafu lil Ġesu mhux kulħadd iqisu bħala l-aqwa ħabib. Ejjew għalhekk nitolbu għal xulxin, nitolbu għal familji, speċjalment dawk li għaddej minn żmien diffiċli u hemm disgwit anki fir-relazzjonijiet u anki bejn il-membri tal-familja biex il-mulej jidħol f'dik is-sitwazzjoni u jgħin individwalment u flimkien u jġib din in-nar, din il-mamudija, din is-salvazzjoni, dan il-messaġġ tiegħu li mbagħad dak hija vera, iġib il-paċi u l-armonija kif dejjem nitkellmu dwarha. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna sabiex l-insara ma jibżgħux jagħtu xhieda tal-fidi tagħhom quddiem l-indifferenza tal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
sabiex fid-dinja s-saltan dejjem il-paċi u l-għaqda u l-bnedmin ifittxu li jifmu u jaħfru lil xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex il-ġenituri ma jfixklux l-għażla ta' uliedhom għal ħajja konsagrata jew ta' impenn fil-Knisja, imma jgħinuhom iwettquha b'ġenerożità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex is-sem tagħna f'din l-Ewkaristija jagħtina l-qawwa li nsiru ħolqien ġdid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' missier dawn it-talbiet tagħna, eħlisna min-nar li jeqret u ħeġġiġna bin-nar tal-Ispirtu Qaddis tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Għatina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spirtu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu, b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u fl-imkien intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej, fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qudusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ftakar ukoll fil-familji kollha li għaddejjin minn żmien diffiċli. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqaddsa Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu t-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu, it-talba tal-missierna li taqqadna l-kol flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub. Imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija assaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Għamil mulej li bissem li nieħdu fis-sagrament imqazza, nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba, hekk li neqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku il-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninfurmawkom li s-seba' edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li huwa ġabra ta' omeliji u messaġġi tal-Arċisqof Ċarlx issa jinsab għal bejħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur maħuda waqt diversi attivitajiet djuċeżani. Permezz tal-kelma tal-Arċisqof, dan il-ktieb huwa xhieda ħajja ta' fidi u impenn soċjali. Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Y eso Jesús lo dice claramente cuando manda a los apóstoles a llamar para el banquete de ese Señor que lo había preparado. Dice, vayan y traigan a todos, jóvenes y viejos, sanos, enfermos, justos y pecadores, todos, todos, todos. En la iglesia hay lugar para todos. Padre, pero yo soy un desgraciado. ¿Hay lugar para mí? Hay lugar para todos. Repita conmigo, todos, todos, todos. No se oye, otra vez. Todos, todos, todos. Y esa es la iglesia, la madre de todos. Hay lugar para todos. El Señor no señala con el dedo, sino que abre sus brazos. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlisejna u jqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santisma urina li inti jomna li kisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid in kif issemek da fl-art. Qabżnata kuljum agħtina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa,
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Issirna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla
u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina, u rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen.
Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li ġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum maħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex it-tiġrib biżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li ġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex it-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irwieħ tal-purgatorju.
Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġer. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li lna qaddija tiegħek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u li bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nirbħu nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giusepp, slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reppetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek li sem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbierek għall-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek li sem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.